Huwa importanti li kull ħaddiem f'pajjiżna jkollu d-dinjità u l-protezzjoni li tixraqlu. L-importanza li jissaħħu l-kondizzjonijiet tax-xogħol f'pajjiżna kienet diskussa f'laqgħa li saret it-tlieta filgħodu bejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja. Kummenti li Net News fit-tmiem din il-laqgħa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista wiegħed li l-Partit Nazzjonalista mhux se jieqaf jaħdem biex jassigura li jitjiebu l-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' kull ħaddiem f'pajjiżna. Inkomplu għaddejjin b'dan il-kuntatt b'dan id-dialogu soċjali minn entitajiet differenti, il-Partit Nazzjonalista jinżel fit-triq imur għand l-entitajiet, imur għand l-NGOs, imur għand l-imsieħba soċjali għaliex il-politika nagħmluha aħna, però l-politika nagħmluha wkoll man-nies. Minħati jaw Joseph Buġejja semma diversi kwistjonijiet li ta' kuljum jitqajmu mill-membri tagħhom, fosthom il-biża ta' bosta ħaddiema u l-familji dwar jekk il-persuna jista' tkun qed tmur lura d-dar wara ġurnata xogħol, dan fid-daw ta' diversi inċidenti li seħħew fl-aħħar xhur. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union saħaq li la darba pajjiżna jaħdem favur il-ġid tal-ħaddiema dan ikun ifisser li nkunu qed intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin. Llum kellna laqgħa fejn iddiskutejna diversi temi b'mod kostruttiv biex naraw li l-ħaddiem jimxi l-qudiem u li jkun fuq net tal-aġenda tal-pajjiż. Fosthom iddiskutejna l-prekarjat, iddiskutejna il-kuntratti tax-xogħol, il-liġi ġdida tax-xogħol biex aħna naraw li l-impatt li d-dialogu soċjali nemmnu kollu fih, il-ftit riżorsi l għandna jekk ikun hemm sinerġija bejn il-partijiet kollha, inkunu nistgħu nimxu l-qudiem kulħadd. Preżenti għall-laqgħa mal-General Workers Union kien hemm il-kelliem nazzjonalista s-settur tax-xogħol Ivan Castillo u l-kelliem nazzjonalista l-livell ta' għajxin aħjar Albert Buttigieg.